Xtaqt insaqsik ukoll jekk għax kellek esperjenza paranormali. Fem, paranormali ġili kelli, ma tantx skoprejta ħafna daw l-affarijiet imma ġili kellna, tifhem? Darba għandna pereżempju konna ġo fletta u dex u għadem fil-gallerija, insomma għadem pejbu sigaret u kanna jħabib tiegħu u rajna mara persona mara għandha żmien jiġifieri fuq 80 sena żgur blibsa qed ħares lejna dirett jiġifieri. U sakemm qed nitkellmu panikjen qed speċi x'qed tagħmel hemm din il-mara tifhem. U f'daqqa waħda sparixxiet jiġifieri ġo għalqak u rajnijak u telqet jew hekk. Sparixxiet hekk zero. Sparixxiet kemm dawl abjad magħha jiġifieri ċar qed tixel sanda bozza u daqshekk. Interessanti stja. Ejja, ifhem xi ħaġa kienet żgur jiġifieri tifhem. Fenomenu stramba. Stramba, stramba ħafna, stramba. U mbagħad jisni iktar ħsejjes u hekk nisma' tifhem. X'tip ta' ħsejjes? Ħsej tħabbit mal-ħajt. Tifhem? Ġieli nara pereżempju qisu xi ħadd inħoss xi ħadd dejjem warajja, tifhem? Tħoss dik imma qatt ma rajt dirett apparti dix-xieħa dejjem inħoss xi ħaġa, tifhem? Jew xi dawl. Kollhom kien? Jew. Le, postijiet partikolari ta' jiġifieri. Mhux kollhom kien. Astja. Mhux kollhom kien. U dawl x'tip ta' dawl? Dawl li jisu sħaba qed iddur miegħek. Mhux dak id-dawl qawwi, tifhem, il-kulur ta' sħaba naqaċar qed jgħaddi minn miegħek, jiġifieri speċjalment minn warajja. Anka ġieli ir-riħ inħoss jisu riħ ħafif hekk. U bħala postijiet jiġifieri jekk tmur ġo post tesperjenza l-istess esperjenza mhix li esperjenza ċimkien ieħor jew tkun totalment differenti. Nifhem differenti tkun ta' differenti. Imma ġieli pereżempju ħobb nidħol pereżempju ndur Manuel Island u hekk qabel kont hemmhekk istja dejjem jisni magħruf hemm smajt xi ħaġa hekk. Hemm xi ħaġa jisa mhux normali, tifhem? Imma mbagħad qatt ma rajt affarijiet hemmhekk, Dejjem jisu dak id-dawl u pereżempju hemm oħra dabonna konna Waterline u id-dar tas-sor għandu kon jgħidula. Waterline Malija, jew Barsaxlok, ma nafx insejt, imma ma id-dar tas-sor jgħidula. U l-istess kien is-sajf bħal daw iż-żminijiet u fit-triq jiġifieri kien hemm qisek qiegħed kważi fix-xitwa. Il-kesħa li kien hemm tal-bliħ jiġifieri. Imma l-istess ma kienx normali jiġifieri. Le, ovvjament għax fis-sajf qed tifhem mhux qed tippretendi il-tħoss dik il-kesħa tifhem. La riħ xejn. Assi interessanti. Anka darbonnhom l-istess għax imbagħad nibda niftakar. Konna nqogħdu ġo fletbo ġibba l-qawra u dak iż-żmien il-kera kien ġewolja, tifhem? U dal-flet kien irħis u qed ngħidlek kelli palazz. Kelli kważi bitħa kważi fajfesajt kbira, jien blajtu dal-post. U darbonnhom ħatta ġurnata sik u l-istess kien is-sajf u konti għat waħdi fuq is-sodda u l-bibin letteralment jisu għaddit bufu għarriħ u jinstabtu. Buf! U dak ksaħt jena. Mux ovvja. Tiksaħ, jiġifieri. U mbagħad kelli kelb pitbull, s-seda pitbull vera taf, kelb taf, mhux bħal kelb żgħir, tifhem? Kont nitfa' fil-bitħa, issa kellu bitħa fejn ngħidlek fejn jiġri. U kien jiddejjaq joqgħod hemmhekk jisu jikbi jibża biex jitlaq. Tifhem? Fuq ġewwa. U kien barra fil-bitħa. U ma tagħmitlu gejt tal-injam bil-pellets. U kien kollu rrid jidħol ġewwa, fil-fatt kien garreba il-gejt tal-pellets biex jidħol. Fil-fatt imbagħad sebtu ġewwa. Kien qisu fir minn hemm ġewwa, tifhem? B'hekk nemmel mbagħad skoprejt li kien hemm mewta ġo dal-flet. Il-clip alarms. Żgur, li jaraw, eżatt. U mbagħad qed ngħidlek sibt skoprejt li kien hemm xi ħadd kien miet hemmhekk, tifhem, u mbagħad għamilt 1+1 jista' jkun kien għadu edur hemm ġewwa, tifhem l-ispirtu tiegħu.